Fil-ġimgħat li ġejjin se jibda x-xogħol ta' restawr fuq il-Knisja tal-Ġeżwiti b'investiment ta' aktar minn 1.2 miljun euro. Dan tħabbar waqt li l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonici żar ix-xogħlijiet li jinsabu għaddejjin fuq l-Oratorju tal-Onorati fil-Knisja tal-Ġeżwiti li ma' xogħol għandu jitlesta sal-aħħar tas-sena. Ix-xogħol ta' restawr tal-Knisja jikkonsisti f'tiswiet fil-ġebel fejn hemm bżonn, tindif tal-ħitan, is-soqfa u l-kopla tal-Knisja kif ukoll tal-kappelli, titneħħa żeba' żejda u restawr tal-ħitan. Jiġu restawrati wkoll it-twieqi waqt li l-art tal-irħam se tiġi msewwija u illustrata mill-ġdid. Fil-bidu ta' din is-sena tlesta restawr tal-Oratorju tal-Immakulata Konċizzjoni fil-Knisja tal-Ġeżwiti u x-xogħlijiet fuq is-sagristija. Il-Ministru Bonici enfasizza l-importanza tar-restawr ta' dawn il-postijiet ta' wirt importanti li jinsabu fil-qalba tal-Belt Kapitali. Se jispiċċa dalwaqt ix-xogħol fuq l-oratorju se mmorru biex nirrestawraw l-intern ta' din il-Knisja. Dan se jkun proġett sabiħ immens illi żgur se jinżel tajjeb mal-ħafna nies li jħobbu l-aspetti storiċi tal-postijiet f'pajjiżna, inkluż dan it-tempju tant sabiħ u tant qiegħed f'qalb il-Maltin u l-Awġin. Reverendu Nicholas Joseph Dubles spjega kif dan ir-restawr jagħti lura lill-komunità lokali. Qegħdin fil-qalba ta' dan il-kompless tal-Ġeżwiti, ħafna forsi kellhom l-okkażjoni jiġu hawnhekk għall-gradwazzjoni tagħhom, hawnhekk qegħdin propju ċentru li jiġbor fih fost l-aqwa opri tal-barokk, tal-epoka barokka f'Malta.